Jgħidu li bil-kelma tajba toħroġ il-far mit-toqba u jidher li jekk ġara fil-maġġoranza tal-każi li deru quddiem l-Uffiċċju tal-Konsumatur. Dan għax is-sena li għaddiet numru sostanzjali tal-menti issolvow bil-medjazzjoni. Tarif li kiseb One News juri kif fl-2015 l-Uffiċċju tal-Affarijiet tal-Konsumatur solva 1208 ilment. Minnhom 281 ilment kienu rtirati, 345 ilment issolvow permezz ta' tribunal fil-waqt li 581 ilment kienu riżolti permezz ta' medjazzjoni amikevoli mid-Direttorat. L-Uffiċċju għall-Affarijiet tal-Konsumatur irċieva wkoll 879 talba għall-informazzjoni permezz ta' email u 14,260 talba permezz ta' telefonati. One News iltaqa' mad-Direttur tal-Uffiċċju għall-Konsumatur Joyce Borg li spjegatilna dwar il-funzjonijiet varji tal-Uffiċċju. Fil-fatt, konsumatur jista' kemm jirrapporta bejjieħ li ma jimxix mal-liġijiet għal skopijiet ta' infurzar jew jagħmel ilment biex jingħata għajnuna biex jieħu kumpens. Il-konsumatur mhux meta jkollu l-complaint biss imma anke qabel jistgħu jċemplulna anke qabel ma jixtri x'huma d-drittijiet u d-doveri tiegħu u jistgħu jkollhom ilmenti wkoll u jsaqsuna kif għandhom jaġixxu mal-bejjieħ. L-Uffiċċju jipprova jevita li konsumaturi mur għand l-avukat biex isolvi l-problema tiegħu. Aħna nippruvaw nevitaw li jkollok spejjeż għaliex aħna l-iskop tagħna huwa li l-konsumatur kemm jista' jkun ma jħallas flus. Mbagħad hemm it-tribunal jekk ma naslux aħna biftehim amikevoli u mbagħad nistgħu nresqu il-każ il-konsumatur jista' jressaq il-każ it-tribunal illi mhuwiex expensive l-iktar li jista' jħallas biex jiklejma 3,500 euro huma 25 euro. Fejn jidħol ix-xiri online, id-direttur twissi lill-konsumatur li biex ma jingidimx għandu joqgħod attent għal ċertu dettalji li mingħajrhom lanqas l-Uffiċċju tal-Konsumatur ma jkun jista' jgħinhom. Ġieli ġratilna din il-biċċa tax-xogħol illi ma jagħmlux id-dettalji kollha u l-konsumatur hawnhekk aħna navżaw li meta inti qed tixtri minn ċertu siti jew nkella minn Facebook illi wieħed itellgħu pereżempju hawn sistemi oħra apposta li jtellgħu fuq din is-sit biex ibijaw, hemmhekk il-konsumatur tieqgħod attent li jkun hemm it-telephone number u l-indirizz ta' min qiegħed ibih. Għaliex aħna mbagħad kif ħansibuh? Din l-għajnuna tingħata kemm f'każ ta' xiri minn fuq websites Maltin u kif ukoll minn fuq dawk barranin. Fid-dawl li jsiru ħafna ilmenti mill-konsumaturi fuq siti soċjali bħal Facebook permezz ta' paġni bħal Are You Being Served, Borg stqarret li l-Uffiċċju għall-Konsumatur għandu ftehim ma' dawn il-paġni biex ċerti każijiet ikunu referuti għandhom. Madankollu l-Uffiċċju għandu Facebook page tiegħu fejn wieħed jista' jwassal l-ilment jew talba l-informazzjoni tiegħu.